xi tip ta' kumpens li jista' jkun Kumpens fuq ix? għal min sofra xi damages minħabba l-arar Bħal xiex? bħal karozzi personal affarijiet privati ovvjament. Naħseb illi ovvjament wieħed ikun hemm diskussjoni mal-insurance provider tiegħu. Kienet din is-sempliċi soluzzjoni li joffra l-Ministru jinborġ għal dawk li ġarbu ħsarat teluf euro fil-proprjetà tagħhom mill-arar kkawżati bi pjanar ħażin fl-infrastruttura wara l-maltem tal-aħħar jiem. Ma kienx xi ħaġa li la kienet tal-ewwel u lanqas tkun l-aħħar mal-tembata, ikun hawn ħafna nies jagħmlu sajf sħiħ jitolbu għalihom. Iżda bil-lista twila ta' postijiet li fihom kien hemm arar kbar fosthom ftax biex ir-Rabat, il-Gżira, il-Junction tal-Marsa u triq Deċembru 13 l-Imsida, l-Imqabba u Xlendi f'Għawdex. Jinborġ ikkonsel il-poplu billi qal li setgħu kienu aktar ippreparati. Irridu nkunu dejjem iżjed preparati, ikun hemm aspetti li tista' tejjeb. U bħala eżempju ġab l-arar kbar fis-swieqi. Ħafna mill-postijiet fejn kien hemm problemi jidher illi huma postijiet fejn ħadd ma intervjena, pereżempju Pembroke, insemmi Pembroke, deret ħafna dik it-triq ta' Pembroke mimlija ilma, din it-triq ilha dejjem bl-ilma 20 ta' snin. Lanqas fl-aħħar 7 snin Gvern Laburista ma intervjena f'dik it-triq. Iżda minflok da s-sajf tnatfu twessaw il-Katusi biex l-ilma tal-arar bil-maltemp jeqleb għal ġolwiet. Net News huwa infurmat b'rapport li daħli għall-Pulizija li xi ħaddiema ntbagħtu minn xi aġenzija biex iċartu ċint u l-ilma kollu l-inġemma erre għalqa fil-viċin u l-annimali li kien hemm fiha. Il-biera kienet intervjeni l-Pulizija għax intbagħtu ħaddiema biex jitwessa mela. Le ma nafx. Mistoqsis dwar l-arar fi Deċembru 13 li tlestit minn Gvern Laburista, jinborst qal ħadem fuqha l-eks Ministru Joe Mizzi. Mbagħad il-Ministru Joe Mizzi meta tela lestija u titgawda ħafna mill-poplu Malti Waċi. Grazzi. Iżda responsabilità politika se jħalli l-poplu jiġġudikah. Nħalli lin-nies sabiex jagħmlu l-ġudizzju tagħhom tal-ħidma li għamilt f'dawn l-aħħar 3 snin.